Giuseppe bin David, xejn la tibża. Ek qallu l-anġlu lil Giuseppe. Kemm iltaqajna ma' biżgħat f'ħajjitna, kemm qtieħ ta' qalb iwaqqaf ħajjitna. Giuseppe wkoll kellu l-biżgħat tiegħu. Quddiem dawn il-biżgħat, Giuseppe ma dabbarx rasu u ħasel idu mir-responsabbiltà, imma waqaf jaħseb b'moħħu u fetaħ qalbu għal pjan ta' Alla. F'Patris Corde, Papa Franġisku jpoġġilna lil San Giuseppe bħala ideal ta' kif wieħed jirrikonċilja ruħu ma' ġrajjietu, kif jaċċetta li l-kontroll tiegħu fuq ħajtu hu limitat. X'joħloq il-biża' u l-ansjetà fil-bniedem? San Giuseppe għadda minn diversi kriżijiet. L-iskrittura, il-Vanġelu jgħidilna li kien bniedem ġust. Ma jfissirx li għaliex kien bniedem ġust ma kellu l-ebda diffikultà fil-ħajja. L-ewwel diffikultà kbira li niltaqgħu magħha fil-Vanġelu hija li għandu arusa li jħobba ħafna, bla dubju, ta' bniedem ġust li hu li realizza hija tqila minn xi ħadd ieħor mhux minnu. U għal-intervent dirett ta' Alla fil-ħolm, l-anġlu tal-mulej jgħidlu tibżax tilqa lil Marija għandek, tibżax. Jiġifieri il-biża' li jilqa lil din il-mara li għandha t-tarbija ta' ħadd ieħor kien hemm. Bħala raġel ġust iddeċida jsalva lill-om u lit-tarbija ma akkużajiex b'adulterju u allura bil-periklu li tiġi mħaġġra u maqtula, imma li jibgħatha bil-moħbi. Mhux biss bniedem li juri rispett imma anke kompassjoni kbira f'sitwazzjoni diffiċli. Nistgħu ngħidu li fil-4 ħolmiet li rrakkontawna l-Evanġeli li fihom il-mulej ikellem direttament lil Giuseppe biex jafżah dwar il-periklu għat-tarbija u għall-om, biex jafżah li il-periklu għadda u anke biex imbagħad jagħti l-parir imur Nażaret, daw l4 ħolmiet huma dejjem ħolmiet li intervjenu f'mumenti ta' kriżi. Giuseppe wara kull ħolma iqum u jagħmel dak li jgħidlu l-mulej. Għalina huwa eżempju ta' kif f'sitwazzjoni diffiċli aħna nitolbu l-għajnuna, imma wkoll l-għajnuna tad-dawl ta' Alla. Sad-dawl ta' Alla jasalli wkoll permezz tal-parir li jista' jagħtini xi ħadd taqli. Kemm ħaġa tajba li f'mumenti diffiċli aħna jkollna l-komfort ta' kelma għaqlija u ta' mħabba. Bil-kliem tal-anġlu biex ma jibżax, Giuseppe mar lil mill-isforz li jipprova jifhem u minflok ħaddan il-pis li kien ppreżentat lilu. Dik l-aċċettazzjoni għamlet minn Giuseppe bniedem ieħor. Meta l-bniedem jaċċetta s-salib, jinduna li bekk biss Alla qiegħed ikompli salvana.